Tajjeb, mela, bonġu li kulħadd l-ewwel nett, ma nafx hekk qed jgħid iżejjed l-speaker. Tajjeb, m'hawnx bħalkom. Mela, apparti n-numru vera sabiħ li qegħdin hawnhekk hawn min qed irana fuq Facebook ukoll. Tinkwitawx mhux qed tidru, però qed nagħmlu din. Diġà qed tara kif prosit, ħalli dak li staqsu intom ikunu jistgħu jitalmu xi ħaġa minnu wkoll dawk li qed jarawna, tajjeb, dik importanti ħafna wkoll. Mela, kif qaltilkom grazzi għas-Sindku Speranza, illum qed nagħmlu talk ma' dawn in-nisa mill-Kalkara u xek. Naf li hawn minnkom mill-Birgu hawn xi postijiet oħrajn? Bormla? Kostiku ħasabar? Ħaltin, orajt, mela. Il-maġġoranza tagħkom minnkom Kalkaliżi u jiena Kalkariż, jiġifieri tibdu l-aqra li all-right. No mhux jogħġobni kif qed jagħmel imma insomma. All-right, mela, tajjeb ħafna, qabel xejn. Għalfejn qegħdin hawn illum? Tgħidu li għax ħriġna niltaqgħu bħala ħbieb tajjeb, organizzata is-Sindku tagħna u ġejna. Għalfejn qegħdin hawnhekk iktar, nisma' naqra. Qed tara, ġifieri tiċċaħħad minn kollox id-dar insinjura. Biex titgħallem, titgħallem xiex. Kif għandna nieklu, all-right. Għaw xi ħadd minnkom ta' nistaqsinkom hekk, ta' nari, ma ġej textix, ta' nista' nagħmel hawn. Mela, għaw xi ħadd minnkom illi ma jafx illi b'sokkor ħażin? Għaw xi ħadd minnkom illi ma jafx illi ħafna ħobs ħażin? Nipprova nirsaq minnu. Kulħadd jaf. U xorta niklu. Naqblu? Għaw xi ħadd ma kienx jaf li b'sokkor ħażin? Kulħadd kien jaf. Mela billi nagħmlu dawk l-affarijiet li ġanafu maħna ħanaslhom kif, vera? Naqblu mi. Maħniex qegħdin hawn biex ngħidu isma' postijiet bħal dawn ma nersqux iktar għax hawnhekk anke l-breakfast kien hawn is-sokkor, kien hawn il-hello, mela ma nersaqx iktar, niċċaħħad. Naqblu dik ma taħdimx? Imma mhux kuljum, naqblu li mhux reali laqqas. Impossibbli kważi, vera? Ta' xi ġifieri jiena jekk immur noħroġ niekol ma' tal-familja jew ma' ħbiebi kif qegħdin hawnhekk il-familja vera grupp hello. Tajjeb, jiena ma nistax illi inkompli magħhom għalfejn għandi noqgħod bidi marbutin. Naqblu? Mela mhuwiex x'nagħmlu imma għalfejn nagħmluh l-oġġett li ħajkun importanti. Mela jiena għalfejn kif qed tuli diġà m'għandix nagħmel dan l-oġġett ta' kuljum. Tibdew semmu li intom, għalfejn ma nagħmluhx ta' kuljum dan l-oġġett. Ħabba s-saħħa, x'tifhem saħħa, sinjura? Xi beżżak inti? X'iktar? Smajt sokkor, attak tal-qalb, pressjoni, xewn iktar beżżan? Kolesterol? Anka l-kliwi? Ipoklisija? Il-ħxuna? All right, x'tifhem bil-ħxuna? Xi dejqek fil-ħxuna? U fiex jaffettwakom, is-sinjura hawnhekk qed tgħid li taqta' nifisha ħabba l-pis. X'iktar? U l-koktejl xiktar? Ma tilbis pulit xiktar? Taqta' nifsek, xiex taffettwak li taqta' nifsek? Biex titla' xi taraġġ mela forsi morru nonxru fuq il-bejt u sa ma wasal diġà tajt nifsi xiktar? Xi tera? Kif taffettwak it-tera Speranza? Għax il-pis li għatem ukoll. X'iktar ma tistgħux tagħmlu illi intom kontu tagħmluh meta forsi kontu iktar irqaq fil-baxxa. X'iktar? Skużani? Taħsel xi dieqa, x'iktar? Kif? Mhux qed nifhem. Titla' fuq is-siġġu qed bagħti wkoll x'iktar? Saqajna jew ġamla? Naqblu u dik il-lista tista' tibqa' dejja b'mod infinit. Jiġifieri, jekk nagħmlu ġurnata hawn nibqgħu nsemmu l-affarijiet kollha illi jekk aħna ma naqbdux direzzjoni, jekk aħna pereżempju nibdew nieħdu nitsokkor eċetera, il-ħin kollu mingħajr kontroll ħanaslu f'estrem illi kollna dawn il-problemi li semmejtu però għal mit darba iktar. Mela kellu naqta' nifsi ftit, darba naqta' nifsi ħafna iktar.
Jekk ilu qeda l-best size 16, then best size 18, 20, 22. Naqblu? Minn 16 ġejna 20. Tinkwita xejn. U ninkustak li tfajdik id-bissima, però kif taffettwak fil-verità? Il-ħwejjeġ, hemm xi ħaġa oħra? Ossokajjena. Ħanara ħatru daqsxejn idejkom minn hawn iktar illi forsi minn dotella xi ftit piece. Hawnhekk qed nara daqsxejn minn kollox jiena, nara min qed ngħid Alla jbierek kellu bżonn tella tagħha kulħadd jidher bħala din. U qed nara min illi għandna minn fejn innaqsu xi ftit. Kemm hawn minnkom taffettwhom il-fatt li meta tlajtu xi ftit mill-piece qed tħossulkom iktar għajjanin. Ħana daqsxejn l-idej. Ekku. Mela, kif qed ngħidili din? Ir-rabjata Ir-rabjata kif tispjega lilna ħalin? Għandek il-ħwejjeġ? Okej. X'taħseb li jaffettwa l-iktar? Apparti li kell lilek personali, x'taħseb li jaffettwa l-iktar? Għax tajt il-mixi, għara kemmi tajba. Għaw minn minnkom forsi kien jitċaqla, forsi anke għax kontu taħdmu u l-lum taħdmu naqrinqas. Illi minn dak kien qed ħossulkom li qed tistaġnaw il-kelma, ħanar daqsxejn l-idej. Għaw minn ħossu ta' staġnat mill-li kontu? Alright. Dik l-istaġnazzjoni, fiex qed taffettwakom? Il-bejatu fl donne. Fizzaq, fiex iktar? L-enerġija naqsitlek anka qabel ix-xogħol. Alright, x'iktar? Bżonn il-mixi, dak huwa l-bżonn. Qed nistaqsik sa issa, ekku, bravo. Qed nistaqsi sa issa, x'inhuma l-konsegwenzi tal-fatt li qed nistaġnaw bil-mod. Qed issemmu li nuqqas enerġija x'iktar. U tgħidu li da fejn qed jipprova jasal. M'għadux kemm qalilna illi kulħadd jaf illi zokkor mhux tajjeb, illi jekk niċċaqalqu aħjar minn ma niċċaqalqux, fejn irid nasal. Jekk aħna primarjament ma nifhmux għalfejn qed nagħmlu li qed nagħmlu, il-moħħ huwa sempliċi. Ara, x'inhu l-aħjar bejn nieħu ġiex pasti, pereżempju ta' kuljum filgħodu, jew nagħmel daqsxejn oats f'naqra bawl sirjilek u ntlejt. Mhux aħjar il-pasti, mhux darba ngħixu kollu tpaxxa għax minn hawn ġol kaxxa. Imma ma nagħmluhiex għax nafu li jekk ħanibqa' sejra hekk, ħanitqawwa iktar, ħanejja iktar, ħanħossni iktar bla nifs, ħammur għand it-tabib u forsi ħajjar ma jsaffar biex ma nużawx il-kelma Maltija, tal-familja ħaninkwitom, allura għandi raġuni, għandi skop għalfejn dik ma nagħmilix. Il-problema, jekk nista' nsejħilha hekk, hija li ħafna nies jeħlu hemmhekk. Ħannaqqas naqra għax irridu ninżel size jew tnejn biżmien jew għall-inqas ma xitqanżi. Però li ħafna minna jinsew il-metabolizmu meta nikbru kif qed tajjeb inti, dik ħatkellem fuq dan waqt senjura. Li ħafna nies jinsew u dik hija l-problema hija fejn nixtiequ illi naslu. Mela jekk jien għalija huwa tajjeb illi qed nibża illi minn size 16 jiġi size 18, dik għall-bidu forsi ġielni noqgħod iktar attent għall-bidu. Però mbagħad għarem xbin kif qedtilkom mhux darba ngħixu żul minn hemm. Dak li rridu aħna niftakru u idealment niktbu differa importanti. Mhux taħsebgħu għaddili ħsieb ara ġilxatilkom di by the way. Li għaddilkom ħsieb, insejtu, u mbagħad xi tliet ġimgħa dwar tgħid bil-ħaq dik ġaħseb ta' qasam il-xejn fuqha. Imma kieku inti l-oġġett ktibtu jew għamiltu dak il-ħin, qabli dak il-ħin stess jew dak il-ħin stess, għamil xi ħaġa fuqu. Mela jiena di ħanitlobkom tagħmlu llum. Ħataqbdu sempliċi karta u bajro. Mhux għada. Jekk għandkom issa ma nafx kemm imma insomma toqgħodx tinkwieta. Jekk għandkom issa jekk forsi ħatamlu xi tombla waraw hekk ma nafx jien ġejtu armati. Ħataqbdu karta u bajro u tiktbu. Jekk le, ħatmorru dar. U jiena rrid nisma' l-isperanza tgħidli taf kemm għamluh dak. Alla jbierek daw, iktar bil-aqqa meta kienu tfal. U x'ħad għamlu f'din il-birka karta? Mela fuq naħa, ħanikteb x'inhu jbeżżani, x'inhu jdejjaqni,
U x'nibża li ħajjiġi iktar qar jekk ma nagħmilx xi ħaġa fuq għallum. Ixini? Għamu minnkom ħadd vera pjaċir nitkellem vera ftit magħkom hawnhekk tgħidu lina ta' kuljum noqgħod attenta ta' x'niekol. Imma forsi ma tantx qed niċċaqla, imma forsi hekk. Ħadd iktbu naqra dawk l-affarijiet li taħdu li hemm bżonn li tirranġaw minn xiex u ma ħajjnunkom illi taħarbu. Mela pereżempju, ġib ideja fuqi pereżempju jgħidu jiena size 16, ngħid nibża li nsir size 18. Nibża li murat it-tabib u jsib il-kolesterol, jew il-pressjoni, jew id-diabete, jew il-mar tal-qalb. Nibża li ma jkunx hemm min jgħin l-tfal, jew l-tfal ta' tfal fil-bżonnijiet tagħhom. Għax bħalissa forsi jsibu lili għax nista' ngħinhom f'hekk hekk u hekk. Jekk l-elmin ħajsibu. Diġà għandhom stress fuqhom. Kien min ħajjejna. Dak l-affarijiet li jbeżżawkom jibqgħu fuq naħa. U dawk l-affarijiet ħajjejnukom biex anke meta intom ta' kuljum preżentati bl-għażliet, isma' wara l-quddies, jew isma' wara il-laqgħa li kellna mas-sindku. X'nagħmel? Nieqaf għand tal-pastizzi, għand tad-donuts, jew nidħol ġo xi restorant u pereżempju nieħu xi ħaġa iktar sostanzjuża. Għax l-opportunitajiet u l-għażliet preżentati il-ħin kollu. X'nagħmel jiena? Naqbad tal-linja, nimxiha, ngħid li raġel wassalni jekk jista' jkun sal-ġewwa l-ħanut, ma mmurx nagħmel ġiex passi żejda. L-għażla qiegħda hemm il-ħin kollu. Qegħdin f'pajjiż ta' prosperità kbira, hawn l-għażla li nagħmlu li rridu fix-xi li rridu, hawn min qed jirtira ta' 30 ta' 40, tajjeb. Nista' nagħżel nibqa' naħdem jew ma naħdimx kważi kważi jiena. Issa dik ovvjament suġġett totalment differenti li qed nitkellmu fuqu, imma l-għażla qiegħda dejjem hemm. Imma skont l-għażliet ħajkollhom riżultat. Jien nista' nibqa' filgħodu nieħu donuts, nista' nibqa' nieqaf għand tal-pastizzi, però se jkun ir-riżultat. Dak li bżajt li jiġrili għandi ħafna iktar ċans illi jiġrili. Allura li ġast jiena klib dawk l-affarijiet diġà ħajjejni biex nibda. Però il-mistoqsija kbira hija kif se nżomma? U dawn il-biżat biss mhumiex biżejjed. Billi jiena noqgħod inbeżza, le, m'għandux pastizz, id-diabete, le. Biex tibda mhux tajjeb biex tibqa' għaddejja. U hawnhekk fejn ħanidħol fl-aħħar għax jiena stess kważi jaqbad minn nervi nitkellem fuq in-negattiv biss, fejn ħanidħol fuq il-pożittiv. Fuq fejn irridu illi naslu. Mela, kieku intom, u rrid nisma' ħafna minn għandkom hawnhekk. Kelkom tibdew taslu għal dak li tixtiequ. L-ewwel nett, x'inhu dak li tixtiequ? Number 1. U number 2, kif taħseb illi ħatħossukom, illi ħatidru u illi ħataġixxu jekk iġibu dawk ir-riżultati. Ħanibda nisma', ħandilkom daqsxejn idea jiena illi flok ma nilbes size 16, inkun qed nilbes size 14 u tgħix kemm joqogħdu li aħjar idwejjeġ. Tajjeb, immur norxol filgħodu, ara, qafet naqta' nifsi, ara ġlejja kemm naqqaslu ġieb. Però dak huwa x'naħseb jiena illi nixtieq la nikber. Intom kif tixtiequ li tħossukom, illi tidru u li taġixxu. Ħanisma' minn għandkom. X'iktar? Imma, interessanti ħafna, għajda għax istek, sinjur. Michael għadu kemm qalli xi ħaġa vera interessanti li ħafna minnkom tgħaddi minn moħħkom żgur. Li naqqas il-peace. Però l-moħħ tafu kemm hu kbir. Il-moħħ jekk tgħidlu innaqqas nitċaħħad, ma nagħmilx, ma tgħidx kulli. Mela Michael, anke kif nitkellmu ma' nfusna, taf kif nagħtolbok id-dawra dik sabiħ. Flok ma ngħid innaqqas il-peace, għajt nakwista ġisem aħjar. Issa di tiswa xi 10,000 multa li qed ngħid. Dilgħu qed tagħtel kif tgħid. Speċjalment bitfajlit madwarek qod ħafna attent. Orra, iġbik. Jgħidulek hawn ġisem. Ma wiċċek biex jirem, orra. Pero għalfejn, Speranza? U dak Speranza, dak huwa il-mekkanizmu x'se nagħmlu biex naslu. Għal-issa nixtieqkom li tiffukaw fuq. La naslu. Kif ħanħossuna? Ħanidru u ħanaġixxu.
Iktar enerġija, x'iktar? Iktar ħfief. Kont sejt ċaġa? Le, sorry. Dik il-mejda kważi qatt ma tnifes għadu, jew xi din il-bot. U għalfejn tixtieq li tlebbet, li tmexxi. X'inhu, x'inhu? Jiddependi. All right. Iktar kontenta fil-ma sens, spiega jeli naqra dik. So. Mela, is-senjura u hawnhekk l-iktar mistoqsija li stennejt li tistaqsuni, tajjeb, l-età il-metabolizmu iktar bil-mod m'għadniex li kont naqblu. Il-proċess tal-bniedem huwa u li hu. Ġieli rajtu persuna kif hi? Naqblu wkoll u hemmhekk fejn importanti l-mediċini naħduhom li suppost mhux għax ngħidu kemm għandhom nieħu mediċini. Il-mediċini fihom skop issa. Bħal dejjem jekk hemm ċertu side effects li dejjmulkom. Tkellmu mat-tabib li qed jgħinkom, però jiena naf min li għandu bżonn il-kura tat-tajroid pereżempju, u għax kemm għandhom nieħu pillori ma jħodhomx. Tiegħu konsensus, proset, di importanti ħafna. Issa, il-famuż metabolizmu. Ġieli rajtu nisa li tgħid ara di għandha 60 u di għandha 60 ukoll. Il-marelli jqisu 25 sena bejniethom. X'tkun id-differenza bejniethom? Spjegaw li naqra. Kif ħanini? Il-metabolizmu. Il-persuna fl-ma sens. Iktar tidher, all right, x'iktar l-istruttura. Kemm iżomm ruħu attiv, x'iktar. Il-hormones naqblu wkoll, x'iktar. Il-ġenetika brillanti, x'iktar. Kemm iżomm ruħek. Joqogħdu attenti x'jieklu. Bravi. Mela naqblu illi mhijiex essenx l-età mhux in-numru illi huwa l-problema, però huwa x'nagħmlu u mhux aħna magħmulin. Issa mhux aħna magħmulin kieku jiena ommu missieri kienu Afrikani, iċ-ċans huwa li jiena ta' karnaġġjon iswed. Imma x'għandi għandu Inglis u minna ħalwa x'imkien hemm xi Taljan, ġejt naqra daqna orange, xari ħafifa, eċetera. Ġifieri il-ġenetika. Kunjom jibgħet grasso, xaħat, nerġa' għamel. Tajjeb, kieku missieri kien xi brinċa pabbli kunjom biex jiġi l-kofmonot, ma nafx. Imma il-ġenetika li writna, dika hija tagħna. Iġifieri kif qed tgħidu tajjeb intom, dak li writna għandu impatt qawwi. Però għandu impatt qawwi u sinifikanti wkoll x'nagħmlu. Jiena jista' jkun aqwa ġenetika, però jekk nażel li ħajti tagħha bil-qiegħda, jekk nasal ngħidu s-sarti rajtħi tiegħha l-pasti tiegħha s-sigaretti u s-sigarri, ġismi ħajbda jagħmel bom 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 bom. U mhux biex nerġa' nibda nfessakom, però l-ikbar żewġ imwiet normalment fid-dinja huma mis-sigaretti u mill-obeżità. Jiġifieri dak diġà qed turina illi x'nagħmlu għax it-tipjib u nuqqas ta' ċaqliq huwa għażla iktar minn kollox, all right, ħajaffettwa ħafna aħna kemm ngħixu, però aktar importanti minn hekk dik kemm darba nista' jiena ġieli kelli features illi anke meta pereżempju kien nagħmlu xi maratona, għandi wieħed f'moħħi partikolari kien jgħaddejna. Ngħidu Alla jbierek kemm nixtieq ta' 55. Inkun hekk, dan ta' 55 kien qed jiġġoggja qawwiet. X'ħajja pupilla. U għak konna qed ngħidu li preferi ngħix 55 u sew u għax kelli nitlaq, tajjeb għax insir da missieru wkoll minn daqsu fleta ta' 55 bl-istess problema għax hija xi ħaġa ta' ġenetika, però x'differenza tgħix 55 waqt li qed tiġġoggjaw tmut milli nagħmel l-aħħar 30 sena ta' ħajti nkarkak xi marta terminali pereżempju. Jien għalija nippreferi nmut saħir u nmut sew milli mut vera kbir imma qisu laqqas qed ngħix lejla. Tajjeb jiġifieri kif ngħixu hija kruċjali. Ma x'kien isejħilna ormai iċ-chapter ingħalaq u baqgħet jaraw ta' warajna. Tajjeb dik importanti. Issa ħanerġa' mmur fuq fejn nixtieq illi nasal. Kieku intom kellkom iġġibu id-dera forsi kif tħossukom u kif taġixxu. Kif
Timmaġinawkom illi tkun irrid nisma' daqsxejn iktar. Puliti, x'nifhmu puliti? Li tiġi sa jistwel, x'iktar? Tkun slim, x'iktar? Forsi sta jistol ma joċċar kulħadd mid-dieħla. Tkun ħafifa bħall-ikon. Rosit. Rosit. L-enerġija, brava. Semmi żmien, naqblu. Iktar tiselbes pulit. Rosit, Michael, x'iktar? Is-saħħa. Tajjeb ħafna. Issa, naqblu illi hawn nies illi huma għandhom aktar minn 80 sena, illi għadhom jidhru vera sew, illi jħossuhom vera sew. Fil-fatt fuq il-news milux kien hemm xi sewa. Ekku, ekku. Ara, għajna għal-isem. Ismek nek joġbu. Iva. Katie jtedinna xaġa vera tajba. Mela il-papa taħħa kien dejjem attiv, dejjem għaddej. Daqqa għadda jisu ġara xaħġa, ma nlabtit kollu, fimtek sew jena. Ma nlabtit kollu. Mela, il-moħ tajjeb kien jiddekka ħafna mill-affarijiet li nagħmlu. U dak li qed naħdem naqra fuq għawek illum, fuq il-moħħ. Kollha nafu li t-sokkur ħażin, kollha nafu li noqgħod bil-ħeda mhux ħanamel ġid, ma ġejt biex nallimkom love you u l-banali, dak stajtu tħaddu sempliċement fuq Facebook, fuq l-internet, is walking good for me, u li yes, u għalfejn biex ħassib. M'għandix għalfejn niġijaw, u speranza ma ħsibx li qalt li biex niġijaw biex nirqden love you, però biex naħdu naqra fuq hawnhekk huwa kollox. Katie, jiena naħseb illi kieku nagħmlu dan l-exercise mal-papa għadu ma naqbel xejn għall-grazzja tal-ħanin Alla. Kieku nagħmlu dan l-exercise mal-papa, aqbad biċċa karta, aqbad biċċa bajro. Niżżil li fuq naħa inti x'inhu jbeżżak, x'inhu jdejqek, x'tixtieq li tibdel. Ma jikkomunik aħna, irid joqgħod ġo sodda. U qisu itqajmu biex jiekol, rajt ma xi ħaġa li jiekol. Is-sodda itqajmu biex jinħasen. Toilet huwa waħdu. Okay. Imma jinqajmu dak jiekol, imma nejdu waqgħu. Ħadd tara ħa television u hekk. Wara ftit tara fejn sejjer ġo-sodda. Alright, u għaddej minn xi diffikultà partikolari, mhux affarijiet li għajtaw affarijiet għad iktar. Asma għadna pressjoni. Alright, jista' jkun li forsi għaddej minn xi ftit ta' ansjetà jew depressjoni ħafifa pereżempju? Mhux każijiet. Very good. Ekku. Sawa bi. Ma nix naqbad ma dal-kas partikolari, Katie, ma nistaw nużaw bħala eżempju vera tajjeb. Meta naraw illi xaħat qrib tagħna u minnu imini illi naraw illi forsi mentalment kif qed jirraġuna jew tirraġuna ma tantx jagħmel sens. Issa di mhux xi ħaġa pereżempju għax hu qed jivvota partit u jien nivvota partit ieħor allura ħaliddu għal psikologu, ħalidtilek ma' psikologu kif qed jivvota tal-partit. Mhux qed nitkellmu fuq affarijiet li huma ta' funzjoni. Jiġifieri ta' kuljum fuq ikel, xorb, aptit u mhux aptit. Forsi ġas sempliċement għandu bżonn Katie min jisimgħu. Forsi xi ħadd li huwa maqtuħ mill-familja, xi ħadd li forsi komdu jew komda titkellem miegħu jew magħha għax mhux parti mill-familja. Jien nippreferi nitkellem ma' barrani jgħidulek ġieli kemm jismani meta kuntala għax ma jistax tgħid Katie x'jista' jkun illi joħroġ. Dak huwa l-parir tiegħi. Mhux sewa. Għamilna minn kollox ħadd jgħidli. Jgħidli ġo-sodda jiena naħseb li l-età. ma naħsibx ħanejni fis-sens illi kif tispjega li hawn min għandu minn sena u għadu jdur bir-roda. Nafx qed tgħidlek, jiġifieri n-numru l-età mhuwiex il-fattur. Jista' jkun li huwa fatturi li fuq ċertu nies jiġu bl-età. Għal ngħidu aħna hemm iktar riski demenzja pereżempju, hemm riski oħrajn. Lejha, grazzi tal-aħjar.
Jiena, kieku kella tkun nazla fidi, per eżempju, Katie, jekk kull literalment ma jxie għala mis-sodda, jiena li nagħmel huwa l-psikologu iġibu għandu id-dar. Mhux se nidejja bħal ma nġib it-tabib jagħmel xi house visit, iġib is-psikologu li jagħmel house visit. Via u fa, jiena ħanipprova nsib triq. Jekk għandu bżonn lajnuna, jekk hemm bżonn għandha tasallu fis-sodda, mhux problema. Xi ħaġa għandu bżonn illi jagħmel. Għax aħna irridu nifhmu illi jekk ħajfa sejr dik it-triq, m'hemmx riżultati pożittivi bl-ebda mod li ħajoħorġu. La għalih, la għalina u laqqas għal kull ħaj mismija. Tagħmel sens? Dik ħan nitolbok tagħmel. Jista' jkun ukoll. Jista' jkun ukoll. Psikologu minix ngħidlek il-pura verità, però possibilment. Possibilment. Mela, semmejna anke l-metabolizmu, xi ħaġa vera interessanti. Iva, meta nikbru, il-metabolizmu jimxi aktar bil-mod. Fost l-oħrajn, ir-raġuni hija illi bħala muscles, il-muskoli tagħna jibdew jiddajfu. Jibdew jiċkienu kemm inti tajba. Brava, nista' nagħmel xi ħaġa. Iva. U l-aqwa żmien biex tagħmel xi ħaġa huwa l-età tagħkom. Issa min qed jarani hawnhekk ma jgħidx bomba, għadni kemm battu jgħidha. Jiena għandi 30, għadu kemm qalli l-aqwa żmien biex nagħmel xi ħaġa, la nikber. Din l-età forsi hawnhekk hawn nies għandhom 50-60 mela l-istrina għandi 30 sena 40 sena ċiċċibeqi għax imbagħad nibda dak iż-żmien. Le. Li qed ngħid huwa illi l-aħjar żmien biex tibdewwa issa għalikom għax intom huwa l-aktar li ħataraw bidla. Jekk persuna ta' 18 tibda l-exercise, tiċċaqlaq forsi kienet, tiċċaqlaq baqgħet, mela ġisma baqa' jirrispondi l-istess għax għadha tenera, għadha żgħira. Intom li tibdew tikbru, k'importa ngħidilkom hekk, tajjeb ħin. Inkun hemm ċertu affarijiet li jmorru lura. Nibdew nitpaħħu, nibdew niddendlu, nibdew nislowjaw, nibdew iktar ninklinaw li noqogħdu iktar fis-sodda milli niċċaqalqu, eċetera, eċetera. U dak huwa l-aktar żmien illi training ħajjinkom, għax il-training ħajkolkom dik il-boost, dak l-enerġija, dik il-motivazzjoni, dak is-self-esteem illi bdejtu titilfu tikka tikka. Mela ma nafx hawnx minnkom u mhux affarijiet xa fejn tollu jdejkom, illi forsi għaddejtu jew qed tgħaddu mingħajr treatment, osteoporosis, problemi fl-għada, problemi fil-jogging. L-exercise, nista' nimmaġina, l-exercise, jekk aħna b'mod naturali nibdew immorru lura hekk, ħanagħmel hekk mela aħna konna hawnhekk jiena f'ter 40 sena wara sena, 10 snin wara 10 snin dejjem niżdin l-isfel. Dak huwa b'mod naturali. Inti meta jkun hemm l-exercise dik l-istess niżla issir ħafna iktar bil-mod. Għalhekk ħajasal żmien hawnhekk nkoll impoġġi l-mikrofon naqra hawnhekk. Illi ħajkun hemm nies li tajt possibbli daw it-tnejn għandhom 60 sena. Ejwa, tibasbas. Tgħid possibbli daw it-tnejn għandhom 60 sena, waħda tidher qisha spiċċata u l-oħra għandha kemm għadha tajba. Għax il-proċess naturali tagħhom, waqt li dik li ma kienx qed tagħmel training nieżla, dik li qed tagħmel training nieżla wkoll, però brata ħafna iktar slow. Tibda x'inhi fil-waqt li kieku aħna għandna 18, biss dak li jkun ma tantx se jkun differenza kbira. Tajjeb għax għadna fi fjuritna. Naqblu! Ma nafx hekk hawnx minnkom li pereżempju tippruvaw tindemplu għal-mod tal-kelma ġibu xi tazza mill-kabord qabel sajtu u llum jiskom mhux flessibbli għas. Inti tħossa. Kif iġilek tħossok dik? Imdejqa. Frustrata forsi? Trid minn ħaddieħor, naqblu. Tu kelli ngħidlek, sinjura, illi dawk l-affarijiet fl-exercise bil-flessibilità tista' terġa' tibda ġibhom. Taħseb li huwa xi ħaġa pożittiva? U għandek messaġġ għal dawk in-nies li forsi għadhom ma waslux hemmhekk s'issa, però qed iwassomlu bil-mod il-mod risqillem. Jibqgħu attivi. Kemm hija frustranti għalik bil-1 sal-10 illi tiddependi minn ħadd ieħor biex iġib taqfa minn fuq. 10. Kif ħanejni? Jgħid qasira storja oħra. Mhux ħantilu għalha.
affarijiet żara interessanti li smajt issa? Yes? Tant qed issemmu suġġetti tajbin hawn li kieku nistgħu nagħmlu sal-lejla nagħmlu sal-lejla, yes? Iva. Stu għalija bil-mod, Speranza, prosit tassew. Kif kif? Convertiti, bravo. Qed issemmu ħafna suġġetti illi ma nibżon laqa waħda biex nitkellmu hawn daw, diversi laqat, prosit tassew. Ħansemmi xi ħaġa interessanti, skużani sekonda x'ħan insa. Kif kif? Kif kif? Biex nisbaq xejn saqqa, waħda mill-axjus. Mistoqsija brillanti li staqsewni hawnhekk. Il-metabolizmu vera irid nikolbu 3 sigħat biex inżommu għaddej. Ħrafa ta' Eżopu. Kontu naqraw ħrief ta' Eżopu, nistgħu nniżlu waħda hemmhekk. Mhux vera. Il-metabolizmu mhux iddettat minn kemm il-darba niekol, imma minn x'niekol u kemm niekol. Tifhmu nix ħażin. Min ukoll jikol kull satej, 3-4, mhux problema. Naqisni qed ngħidlek għandi l-karozza jiena għandha bżonn 40 euro petrol. Nistajna neqaf inti 10 euro mill-kalkara, mur 10 euro minn ħazzabbar u 10 euro minn bolla. Jew inkella nista' nieqaf bil-kirkara ħdej, jew inti 40 euro. 40 euro tajta. Naqblu, issa hemm min illi mhux komdu jew komda tikol darbtej kuljum. Nippreferi nikol fritu spiss, laqwa li b'kollox. Kilt